Il-Kummissarju Ewropew nominat mill-Gvern Sloven jista' jkun il-kaġun għal xiex il-Kummissjoni Juncker tibda x-xogħol tagħha tard. Dan għaliex nhar il-ħamis Alenka Bratušek irtirat il-kandidatura tagħha. Dan wara li żewġ kumitati fil-Parlament Ewropew ivvutaw vot b'saħħtu kontrija. B'reazzjoni għal dan Juncker qal li jirrispetta id-deċiżjoni tagħha. Huwa qal li b'dan il-mod Bratušek qed turi l-interess li għandha l-ġid tal-Unjoni Ewropea, l-Slovenja u l-proċess demokratiku. Żied jgħid li d-deċiżjoni tagħha jgħinu biex jiffinalizza l-Kummissjoni biex minnu fih tmittida għax-xogħol. Il-pass li jmissu huwa mill-Gvern Sloven dak li jinnomina lil xi ħadd li jista' jieħu post Bratušek. Dwar dan Juncker qal li jinsab f'kuntatti kontinwi mal-Prim Ministru Sloven. Jidher li l-Partit tas-Soċjalisti Ewropej u l-Partit Popolari Ewropew qed jimbuttaw biex tkun il-membru tal-Parlament Ewropew Tanja Fajon li tieħu post Bratušek. F'sadan it-tant il-Gvern Sloven qal li sa nhar il-ġimgħa se jitressa isem ġdid. Huwa fiċċert li l-persuna li se tieħu post Bratušek se tkun mara, dan minħabba l-pressjoni mill-Parlament Ewropew dwar l-importanza li fil-Kummissjoni ikun hemm 9 nisa.